Wara ġimgħat ta' stennija u wara kritika qawwija għal weda ta' pakkett ta' €1,000,000 biss li kellu jinqasam bejn l-operaturi tal-barijiet kummerċjali, barijiet ta' każini u każini varji kollha, issa l-Gvern ħabbar kemm fil-fatt se jkunu intitolati għalihom dawn l-istabbilimenti. Jum wara li l-Gvern ħabbar li dawn l-istess stabbilimenti se jibqgħu magħluqin għal xahar ieħor, jiġifieri sal-aħħar ta' frar biex b'kollox ikunu għamlu 5 xhur magħluqin, il-Ministru Clayton Bartolo ħabbar li każini li mhumiex ta' partiti politiċi se jkunu intitolati jieħdu massimu ta' €250 għal kull xahar li kienu magħluqin. Barijiet li jagħmlu parti minn każin huma intitolati għal €370 għal kull xahar, filwaqt li barijiet kummerċjali se jkunu intitolati għal massimu ta' €570. Għajnuna li qed tkun meqjusa bħala ftit wisq minn operaturi ta' barijiet u każini li qed ibatu ħafna finanzjarjament. Madankollu skont Clayton Bartolo din l-għajnuna hija biżżejjed. Naħseb li €300, €600 għal kull xahar li jagħmlu magħluq huwa biżżejjed għal dawn il-bars biex jibqgħu għadejjin ma jgħalqux. Iva. Intant għalkemm il-Gvern ħabbar din l-iskema ma tax indikazzjoni ta' meta dawn l-istabbilimenti se jibdew jirċievu dawn il-fondi, li huma magħrufu biss li l-applikazzjonijiet huma miftuħa sal-15 ta' Marzu. Indikazzjoni li allura il-fondi mhux se jibdew jaslu għand l-operaturi qabel dan il-perjodu.